Ian Hinsa. Anna Hanir Puya, Ian? Yo, yes. Ezat, Alinas. Mbat ni Jill Dua Nawara. Girl power, girl power. Ezat, Mabasa Mushin. Fl-ewwel logħba se titla' mistoqsija dwar il-pjaneti. L-ewwel persuna li tirfes fuq il-pjaneta t-tajba ser tieħu żewġ punti. Għan inżaħaf jew mela bil-weġġis ngħidin. Cheating! Ema sorry, emmen. Missek ġejt lesta ħin ibsa. Ah, sportiva! L-ewwel mistoqsija liema pjaneta minn barra d-dinja għandha l-istaġuni. Sai. Yasmin, għandha ġiex punti għax għamlet l-għażla t-tajba. Tara jgħidilkom ħanirba. Liema pjaneta għandha sħab isfar. Jew da. Mela jkun xaba. Tgħin Venus. Did you take Venus? I took Mars. Issa. Ma nafx. You have Venus. You have Jupiter and Mars. Anna, Adriana, għandha ġiex punti għax għażlet il-Venere. Jina nice round zero, like a planet. Ednilek, imma li ħarir punti. Lima, il iżjed pjaneta bis toqob. Toqob. Zom! Naħseb vera. Mercury, Venus, Earth, Mars, Mercury. Mercurio. Le hawnhekk hawn xi ħaġa mhux qed toġobni. Xi ħaġa ma tagħmilx sens taw. Which planet has the largest moon? Liema pjaneta għandu kbar qamar. Għattuhom li! Imma żomm! Żomm! Jupiter! Yes, jiena! Xej jiena sejjer tajjeb! Which planet has a moon called Titan? Sek ma rajint! Sama probably dik. Mars, ma tistax, mulle! Kienet ċerta jisa. Uwija, Marte, fil-patt għanda żewġ punti oħra. Kull darba sawra l-Mars, jett ikolli li għabni l-Mars. Taħna. Stella! The Sun. Wow, mid-dinja, mux id-dinja, dek that's the Sun. Proset fil-patt, għandek żewġ punti oħra. Wara l-ewwel fażi, il-punti jedin. Andreana għanda 8 punti, Jasmin għanda 4 punti, u jiem għandu xejn. Naddu għattini fazi? Iva, mela. Aħjar, tajja. Forsi nġabba. Ekk eżatt proset, tajjeb, tajjeb! Bye-bye! Jiena nixtieq nistaqsi għal minuta żejta! Bye-bye! Ta' ħin biex jiena nista' nagħmel dan il-proċess. 3, 2, 1, jibda l-ħin. Għaxina sporti, għala volja krijajt optical illusion li jessi għamilta. Imma jina kellina melek. Sibli, bajen. Għaxħaġe, għaxħaġe. Mela, bye.